Wassalna l-messaġġ li ser nibqgħu nappoġġjaw lill-familji u lin-negozji tagħna, hekk stqarr il-Prim Ministru Roberta Bela fit-tmiem summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell. Dan wara li tul dawn il-jumejn ħasem f'diskussjonijiet dwar il-kriżi taż-żieda fil-prezzijiet tal-enerġija li kienu fuq nett tal-aġenda ta' dan is-summit. Il-Prim Ministru stqarr li din il-pożizzjoni ċara ta' pajjiżna ġiet riflessa fil-konklużjonijiet tal-Kunsill minħabba l-mod b'saħħtu li pajjiżna wassal dan il-messaġġ. Hemmhekk pajjiżna appoġġja l-pożizzjoni tiegħu ċara illi aħna se nibqgħu nappoġġjaw lin-nies tagħna u lin-negozji tagħna fil-kuntest tar-realtajiet partikolari li għandu pajjiżna. Dan kien messaġġ li wassalnieh bis-saħħa tant ukoll li huwa rifless fil-konklużjonijiet tal-Kunsill. Il-Prim Ministru stqarr li kif ġara tul il-pandemija dan il-Gvern mhux ser ikun qed iħallel il ħadd waħdu quddiem din il-kriżi fil-prezzijiet tal-enerġija. Spjega li dan ser jibqa' Gvern li ma jħallix il-piżijiet jintefgħu fuq in-nies, iżda ser ikun qed jidħol forċina għall-familji u n-negozji. Aħna rridu nibqgħu hemmhekk sabiex verament inkunu dak il-Gvern illi nappoġġjaw lin-nies kollha u biex iż-żieda fil-prezzijiet ma tiġix riflessa fuq bħala piżijiet ġodda fuq in-nies. Id-diskussjoni dwar il-prezzijiet tal-enerġija kienet waħda importanti hekk kif dawn għolew b'mod allarmanti wara kriżi tal-enerġija minħabba l-pandemija u li issa rriżultat f'żieda f'daqqa fid-domanda għall-enerġija. Tul il-jum ġie rrappurtat kif fost il-pajjiżi kien hemm uħud li appellaw għal kalma e kif qed isostnu li din il-kriżi għandha tgħaddi sar-rebbija li jmiss u allura ma hemmx il-ħtieġa ta' miżuri radikali. Tul is-summit ġie diskuss ukoll l-aġir tal-Gvern Pollak fuq is-saldna tad-dritt. Dan fil-waqt li ġew diskussi wkoll l-immigrazzjoni, il-bżonn li jintlaħaq qbil dwar ftehimiet kummerċjali, is-sitwazzjoni tal-COVID-19 u d-donazzjonijiet tat-tilqim kif ukoll l-impenn tal-Unjoni Ewropea sabiex taġġorna l-politika diġitali tagħha.